Dak li se jiġri f'Malta s-sena d-dieħla waqt is-summit tal-Commonwealth għandu jservi bħala l-forza li tkompli tmexxi lill-istess organizzazzjoni il-quddiem. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fil-jum tal-erba' iltaqa' mas-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Khamel Sharma fl-Università ta' Glasgow. Saħaq li fit-tħejjiet li għaddejjin qed isir impenn fuq il-punt ta' riforma u bidla kontinwa fih dan il-Commonwealth u qal li dan is-summit se jservi bħala mument kruċjali għal futur tal-istess organizzazzjoni. Intqal ukoll li dawn it-tħejjiet qed isiru b'mod iffukat u organizzat. Muscat żied jgħid li fil-laqgħa li jmiss tal-Ġnus Magħquda it-tħassib taċ-ċittadini tal-Commonwealth għandhom jitresqu l-quddiem biex bekk ikun stabbilit x'għandu jsir mill-organizzazzjoni tal-Commonwealth, organizzazzjoni li tirrappreżenta 53 pajjiż. Is-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Khamel Sharma qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu responsabilità kbira kif pajjiżu se jkun qed jospita s-summit tal-Commonwealth is-sena d-dieħla u jinsab sodisfatt li l-preparamenti jinsabu għaddejjin kif ppjanat. Il-laqgħa komplit fil-magħluq biex ikunu diskussi fil-konkreti temi li se jiffoka fuqhom is-summit tas-sena d-dieħla. Intant it-tlieta fil-għaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' ma' 27 atleta Malti li se jipparteċipaw fil-logħob tal-Commonwealth u iltaqa' magħhom f'Athletes Village u l-atleti ħatfu l-okkażjoni biex jieħdu ritratt mal-Prim Ministru. F'kemmtejn ta' inkoraġġiment il-Prim Ministru awgura lill-atleti Maltin biex jagħmlu l-almu tagħhom u jiksbu s-suċċessi mixtieqa.